Rajna assedi fuq pajjiżna minn qawwiet militari illi kienu ġganti ħdejna imma kellna l-abbiltà illi meta nkunu taħt assedju ninaqdu bħala poplu. Nkunu flimkien, ninaqdu flimkien biex niġġieldu flimkien kontra għadu wieħed. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'messaġġ lill-poplu Malti. Illum qed jinkiteb kapitlu ieħor ta' nazzjon qalbini għandna qudiemna sfida ġdida. Iva hija ġlieda għal darb'oħra l-ħelsien, hija ġlieda għal darb'oħra għall-libertà. Imma rridu nifhmu li jekk niċċaħdu ftit issa, jekk insofru nagħmlu sagrifiċi ftit issa, ħankunu kapaċi nirbħu din il-ġlieda flimkien. Adrian Delija qal li jemmen fil-poplu Malti għandu l-kuraġġ u għamlilna l-kuraġġ li se nerbħu din il-gwerra flimkien. Il-kamp tal-oppożizzjoni saħaq li m'hemmx kuluri, m'hemmx distinzjonijiet u jrid ikollna l-abbiltà li min għandu ħafna jgħin lil min għandu ftit. Irrid ikollna l-abbiltà li nġibu l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox imma l-iktar ħaġa importanti li nagħmlu din il-ġlieda flimkien, qal Adrian Delija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan hu mument fejn irridu nagħmlu l-itfal tagħna dak li huwa importanti u nibqgħu nedukawhom għax anke fil-gwerra l-edukazzjoni trid tibqa' tingħata. U saħaq li rridu nagħtu l-komfort lill anzjani tagħna ġewwa djarhom li aħna magħhom fl-ispirtu wkoll b'mod teknoloġiku. Irridu nagħmlu l-kuraġġ lil ħaddiema tagħna li se nkunu magħhom f'kull mument, in-negozji tagħna li se nibqgħu insostnuhom, imma l-iktar importanti irridu nħarsu lejn xulxin bħala aħwa Maltin u Għawċin. Ejja niġġieldu nil-ġlieda flimkien, ejja narġgħu nsibu l-ħelsien tagħna flimkien bħala poplu wieħed maqudin.